One News żar Pjazza Kastilja fil-qalba tal-Belt Valletta biex isegwi mill-qrib l-aħħar preparamenti għall-ewwel mass meeting tal-kampanja elettorali laburista bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek il-proġett tagħna il-ġimgħa l-ewwel ta' Mejju. Fost attività kontinwa bil-ħaddiema u l-volontieri jaħdmu bla waqfien biex jarmaw il-palks li minn fuqhom se jiġu offruti spettaklu mill-aqwa. Il-mass meeting li mistenni jiġbed folla kbira jibda fl-4 ta' wara nofsinhar bi programm varjat ta' divertiment minn diversi artisti popolari lokali, inkluża kantanta Mary Spiteri. Wara l-ispettaklu fl-okkażjoni ta' jum il-ħaddiem isiru d-diskorsi mid-deputati mexxejji Imborġ u Eliksa Ġussaliba waqt il-qofol jintlaħaq bid-diskors ewlieni tal-Prim Ministru Roberta Bela. Għal din l-okkażjoni li wkoll taħbat iċ-ċentenarju minn bdew jiġu organizzati l-festi tal-ewwel ta' Mejju, ħadna l-kummenti tal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid McKay fi Pjazza Kastilja stess. Propju qegħdin ġurnata biss il-bot mill-100 anniversarju taċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju. Il-Partit Laburista twielet propju bħala moviment biex jiġġieled għad-drittijiet ta' dawk li jaħdmu tal-ħaddiema. Matul is-snin il-Partit Laburista introduċa riformi kbar biex iġġieled daw il-kundizzjoni ħsiena. Matul is-snin introduċa il-bonus, introduċa l-40 siegħa fil-ġimgħa, introduċa l-paga minima. Biex illum il-ġurnata qed nitkellmu fuq l-aqwa suq tax-xogħol li qatt kellna, l-ogħla rata ta' nisa fis-suq tax-xogħol, l-iktar rata għolja ta' persuni b'diżabilità fis-suq tax-xogħol. Illum qegħdin f'kampanja elettorali fejn il-Partit Laburista qed ikompli bil-manifest elettorali tiegħu anke jintroduċi skemi ġodda, jintroduċi miżuri ġodda fosthom għaż-żgħażagħ li jkunu għadhom dieħlin fis-suq tax-xogħol biex ikollhom anke l-ewwel 30,000 tagħhom eżentati minn kull taxxa.